Ma kienitx xi ħaġa faċli li l-programm ta' relokazzjoni jsib siequ, kellu jgħaddi żmien mhux ħażin sakemm kulħadd jaqbad art u jifhem aħjar l-irwol tiegħu. Esperjenza dan il-case worker Malti Luca Caramagna li hu stazzjonat l-Italja bħala parti mill-proġett ta' relokazzjoni li qed tmexxi l-Unjoni Ewropea. Caramagna fisser kif issa l-programm qabad ritmu tajjeb. Għax ġiet formalizzata l-mod kif tirreġistra u wkoll ovvjament kienet proċedura ġdida għall-Gvern Taljan. Wan li kellhom numru ta' esperti minn pajjiżi oħra jiġu u jgħallmuhom li in a way tista' tifhem. Ukoll kien hemm il-problema ta' lingwa. Ovvjament mhux kull pajjiż Ewropej se jibgħat esperti li jitkellmu l-Italjan. Fil-każ ta' Malta għandna dal added value li aħna nitkellmu hemm parti kbira tal-popolazzjoni titkellem bit-Taljan. Il-proġett ta' relokazzjoni se jara bejn 160,000 u 190,000 immigrant li jinsabu fil-Greċja u l-Italja jkunu rilokati. Hemm min għandu l-impressjoni li l-proġett qed jifred familji. Iżda Caramagna sostna li bil-maqlub. Irrakkonta każ partikolari fejn it-traffikanti tefgħu l-omm u l-bint f'dajjes differenti. Imma l-problema kienet li id-dajsa fejn kienet it-tifla marret Sqallija, mentri id-dajsa tal-omm marret Sardenja. Imma mbagħad aħna bħala esperti nazzjonali li qed nassistu l-Gvern Taljan nhom u sibna fejn it-tifla insomma u mbagħad iltaqgħu Ruma, u mbagħad minn Ruma marru fil-pajjiż fejn kienu destinati jmorru. Caramagna tenna li hija ta' sfida sabiex kull stat membru tal-Unjoni Ewropea jikkopera u jerfa' r-responsabbiltà. Fil-każ ta' Malta stqar li pajjiżna qiegħed joffri l-kooperazzjoni kollha tiegħu. Malta fil-parċipazzjoni fil-dan il-proġett għajt jilqaw tajb ħafna għax huwa bħala riżultat bħala aċċessibilità u wkoll bħala il-kwota tiegħu hija jekk m'iniex żbaljat il-tieni pajjiż iżjed li qed juri iżjed kooperazzjoni. Iktar ma jgħaddi żmien, iktar l-istati membri qed jifhmu li l-immigrazzjoni hija sfida għal kulħadd. Caramagna kien realistiku fi kliemu, anke jekk il-programm ta' relokazzjoni qed itaffi xi ftit mill-peace li kellhom jerfgħu pajjiżi bħal Greċja u l-Italja ma jfissirx li l-problema issolvit. Ovvjament il-numri huma kbar, il-pajjiżi jridu jilqawhom ovvjament il-problemi fil-futur qatt ma tista' tipprevedihom għax ma tistax ma tkun taf se jiġri. Qatt ma tista' tgħid xi gwerra se jinqala, qatt ma tista' tgħid. Dal-mument huma n-numri huma kbar, hemm bżonn li n-numri ta' nies li ċaqalqu huma ħafna kbar. U imma naħseb ma' żmien diġà hemm pajjiżi membri stati li ġa qed jieħdu f'salt wieħed numri iżjed elevati mis-soltu.